Merħba tfal, jien Marguerite u nilqakom għal dan il-ktib ħelu li jismu L-Avventuri tal-Istaġuni. Jien għandi għal qalbi l-istaġuni, imma l-iktar staġun li nħobb fl-opinjoni tiegħi huwa x-xitwa. Forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi, imma jien naraw sa jgħidilna dan il-ktib. Forsi nibda l-femti wkoll. Mela, L-Avventuri tal-Istaġuni, kitba ta' Mariza Borċ u Jessica Mallija. Disini ta' Svetlana Magro fil-qoxra tal-ktib qed naraw gwardarrobba bil-ħwejjeġ. Aw ħwejjeġ tax-xitwa u ħwejjeġ sajfin. Però fir-rokn hemmhekk ukoll għandna xi ħaġa misterjuża, mhux ħanajdilkom xejn għalissa. Ejja naqraw il-ħarsetta. Meta fetħu bib żgħir fil-gwardarrobba, Nina u Xandru sabu xi ħaġa li qatt ma nstennew. X'avventuri dawk? Kemm ħbieb ġodda raw? U hawnhekk qed naraw 4 bibien b'kuluri differenti. Fl-istorja tagħna ħanaraw x'ifissru dawn il-kuluri u dawn il-bibien. Xandru u Nina kienu joqogħdu man-nanna Anna. Meta n-nanna marret tixtri qaltilhom: "Oqgħodu ftit man-nannu Leli, dalwaqt niġi. Ħammur nixtri mingħand Twiġi tal-merċa, sakemm nilħaq niġi. Kunu lesti, ħalli mmorru sal-bandli." U min se jitli faħarġa l-bandli. Xandru u Nina telgħu fil-kamra tagħhom biex ibidlu il-ħwejjeġ. F'daqqa waħda, meta fetħu l-gwardarrobba raw bib żgħir li qatt ma kienu ntebħu bih qabel. Minnu kien ħireġ id-dawl. Ajma! Xandru dawwar iċ-ċavetta bis-saħħa. U kif qed naraw din iċ-ċavetta kważi nista' ngħidula muftiħ, kelma oħra l-ċavetta daqskemm kbira. Ajma, qed tweġġani, qalet ċetta ċ-ċavetta. Xandru u Nina inqatgħu mill-art bil-qata li ħadu. Xandru u Nina qalu: "Int kif qed titkellem? Mela ċwievet jitkellmu?" Jiena ċetta ċ-ċavetta maġika tal-istaġuni. Jekk tridu, jiena nista' noħodkom dawra mal-4 staġuni. Biex tiftħu l-bib tridu tgħidu: Infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni. Xandru u Nina qalu: Infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni. U fil-waqt li waqfu ħarsu lejn il-bib, qudiemhom raw 4 bibien żgħar. Qed naraw l-4 bibien. Iddeċidew li jiftħu l-ewwel bib, il-bib l-aħdar. Nina qalet: "Ara kemm hawn fjuri sbieħ kollha kuluri." Xandru qal: "X'riħa tfu hawn? Da x'homma inti." Dak minu li qed iħares lejna. Nina qaltlu li donnu kien riesaq lejhom. Jiena titu l-asfur. Nista' ngħinkom ittiru fl-istaġuni tar-rebbija billi nagħtikom parġwina speċjali. Nina u Xandru staġbu bi kliem u staqsew: "X'irridu nagħmlu biex intiru?" Titu l-asfur qalilhom biex jirrepetu warajh: "Titu, ħudna miegħek il-fuq u ntiru." Nina u Xandru taru ma' Titu l-asfur sakemm wassalhom sal-bib l-ikħal. Hawnhekk għandna l-bib l-ikħal, sabiħ tant ikkulurit u qed naraw xena miegħu li tfakkarna f'dan l-istaġun li qegħdin fih bħalissa tfal. Meta waslu ħdejn il-bib l-ikħal, ċetta ċavetta qalet: Infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni." Xandru u Nina hekk għamlu. X'in infetaħ il-bib raw baħar ikħal nier u x-xemx ħamra ġamra tiżreġ u dan ovvjament huwa l-istaġun sabiħ tas-sajf.
Fil-bod bdew jaraw lil xi ħadd risaq lejhom minn ġol baħar. Nina staqsiet, dik mini? Isa sirena, hemm x'għandha jleq f'idejha. Staqsija fil-pront Xandru. Jiena Sina s-sirena, tridu tiġu tgħumu miegħi? Biex tgħumu miegħi fl-istaġun tas-sajf tridu tilbsu din il-malja speċjali. Nina u Xandru libsu l-malja u marru jgħumu ma' Sina s-sirena. Din laqqethom mal-bib tagħha Ġinu l-Granċ, Rita l-Qarnita u Stella l-Istilla tal-Baħar. Imbagħad Sina waslithom saħdejn il-bib l-Oranġo. ċetta ċavetta qaltilhom biex tiftħu l-bib l-Oranġo tridu tajdu. Infetaħ ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni. U hekk kif infetaħ il-bib ħanaraw dan l-istaġun sabiħ, kollu weraq ikkolurit u l-iktar wieħed favorit tiegħi. Kif il-bib infetaħ sabu ruhom ġew mażġar. Iż-żewġ titfal staġbu bil-weraq kull lewn imxerret ma' kull imkien. Fid-daqqa u l-ħin feċ qudiemhom anfut ċkejken. Jien niefu l-anfut li nieħu ħsieb dan il-mażġar, tridu tiġu dawra miegħi qalb il-weraq u l-frijej. Xandru u Nina aċċettaw l-istedina u telqu jduru ma' Nifu. Nifu qalilhom tafu għalfejn hawn dan il-weraq kollu kuluri differenti. Għaliex? Staqsew Xandru u Nina. Nifu qalilhom dan hu l-istaġun tal-ħarifa, meta l-weraq jinxef ibiddel il-kulur u jaqa' mis-siġar biex bekk is-siġar itella' weraq ġdid. Minn hemm Nifu wassalhom ħdejn il-bib l-abjad. Iċ-ċavetta qaltilhom li biex jiftħu l-bib l-abjad rridu jgħidu Infetaħ ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni. U kif qed naraw, infetaħ il-bib l-abjad ukoll. Kemm hawn xitaw. U għandna anke bebbuxu. Għal min iħobb ix-xitwa, żgur li jieħu pjaċir joħroġ fix-xita b'xi umbrella jew nkella jekk tkun xi bebbuxu, żgur li tieħu pjaċir tgħidik it-taqbila tal-bebbuxu. Nafu li l-bebbuxu iħobb jixxarrab. Il-bebbuxu iħobb jixxarrab inċirata ma jużax lanqas juża xi umbrella għax mix-xita ma jibżax. Bebbux kejken tal-ġnien tagħna fittex itlaq lejn id-dar għaliex ommi dalwaqt toħroġ biex issajrek fl-ofsinhar u min ma jafx dik it-taqbila tfal. Ejja nkomplu naqraw l-istorja tagħna. Kif fetħu dan il-bib titnieżla ħafna xita. Xandru u Nina qalu, issa se nagħmlu? M'għandniex umbrella u lanqas inċirata. Fil-pront faċċa xubu l-bebbuxu u tom umbrella biex ma jkomplux jixxarbu. Xubu qalilhom li kien qiegħdin fl-istaġun tax-xitwa meta tagħmel ħafna xita ksieħ beraq u sajjetti. Ħin minnhom Xubu waqaf jitkellem. Qed tisimgħu bħali. Xi ħadd qisu qiegħed isejħilkom. Din in-nanna qalet Nina aħjar naħsbu biex immorru lura lejn id-dar. Xandru staqsa kif kienu se jsibu t-triq lura lejn id-dar. Xubu l-bebbuxu qalilhom tinkwetaw xejn. Jien nafa triq, issa nwassalkom jien sal-ewwel bib. Xejn waslu ħdejn ċetta ċavetta qaltilhom issa li ltqajtu mal-ħbieb tal-erba' staġuni meta tridu ejjew żuruni biex tferħuni. Tinsewx tgħidu il-kliem maġiku infetaħ ja bib tal-istaġuni kollok inkejja u bla raġuni. U hekk kif qed taraw it-tfal ferħanin, għajjenin u eċitati li marru f'dawk il-postijiet li qatt f'ħajjithom ma kienu ħasbu.
din l-istorja ħelwa li ħaditna il-bot fl-4 staġuni. Kif qed taraw it-tfal hawnhekk għandhom ukoll il-gwardarrobba li kienu jimlewha bil-ħwejjeġ ta' kull staġun biex meta jmorru jżuru lin-nanna tagħhom żgur li ikollhom ftit ħwejjeġ għal skont iż-żmien li jkunu qegħdin fih biex ma jitilfu xejn ukoll. Xandru u Nina irringrazzjaw lil Ċetta ċavetta u ċavetta sparixxiet bla ma nafu kif. Nina u Xandru spiċċaw mill-ġdid fil-kamra tagħhom. In-nanna Anna telet fil-kamra tat-tfal u qaltilhom: "Intom x'qegħdin tagħmlu fil-gwardarrobba?" Xandru u Nina qalu lin-nanna li kienu ltaqgħu ma' Ċetta ċavetta u din laqgħathom mal-ħbieb tagħha l-istaġuni. "Fuq min qegħdin titkellmu?" staqsiet in-nanna. Xandru u Nina weġbuha Titu l-Asfur, il-ħabib tar-rebbija, Sina s-sirena, il-ħabiba tas-sajf, Nifu l-qanfut, il-ħabib tal-ħarifa u Xubu l-babbuxu, il-ħabib tax-xitwa. In-nanna Anna bdiet titħaq. Xandru u Nina ma qalu xejn imma jemżu lil xulxin. Minn dakinhar il-qudiem kull meta n-nanna Anna toħroġ huma bdew jieħdu gost imorru jżuru l-ħbieb tagħhom tal-istaġuni. U b'din l-aħħar paġna tfal fejn qed taraw l-4 bibien ġejna fit-tmiem l-istorja tagħna, imma mhux ħanifqu hemm għax jiena kif qedtilkom inħobb ix-xitwa imma l-aktar huwa l-ħarifa. Nħobb il-ħarifa għax ifakkarni li dalwaqt ġejja x-xitwa ovvjament. Ejja ħanaraw xi ġġib magħha il-ħarifa. Ħanamlu attività ħelwa li tfakkarna fil-ħarifa tfal. L-ewwel ħaġa, kull ma għandkom bżonn huwa biċċa kartuna. Għal din l-attività aħna ħanippruvaw noħolqu stampa tagħna. Din hija attività li tistgħu tagħmluha barra, ħanpoġġilkom hawnhekk ħalli tifhmuni aħjar. M'għandkom bżonn ħafna affarijiet jekk tkunu sejrin xi ħaġa fil-kampanja m'hemmx isbaħ illi kull ma għandkom bżonn teħdu magħkom biċċa kartuna maqtuha bil-forma ta' wiċċ il-qanfut kif qegħdin taraw. Issa jien peress li m'għandix weraq frisk speċjalment f'dan iż-żmien tas-sena, ħejjejt għalikom ftit forom ta' weraq kif qed taraw użajt il-pinna l-blu, pinġejt disinji ta' weraq forom differenti kif qegħdin taraw hawnhekk. Għandna waħda dan il-kulur safrani użajt il-pannu, għandna oħra naqra iktar ħamranija, qed nagħmilhomkom fuq l-abjad biex taraw naqra l-kuntrast tal-kuluri. Tistgħu toħolqu kuluri kemm tridu, hawn l-oranġa wkoll li huwa kulur sabiħ u li l-kuluri jibdlu il-weraq jibdlu l-kuluri tagħhom hekk kif jibdew jinxfu, u hawnhekk għandna oħra qisu fil-kafè latte. L-inqas li tidher għaliex il-kartuna hija kannella, mela jiena biex ħloqt id-disin użajt kulur krejon jew kellha xi kulur li tista' tużaw anke żeba u penġejt naqra imnieħer wiċċ tal-qanfut kif qed taraw il-qanfut ħdejja hawnhekk. Hekk kif tlestu kważi għandkom bżonn mal-4-5 tal-istess forma, fil-fatt hawnhekk għandi 1, 2, 3, 4 mill-istess kulur u l-istess forma. Iktar ma taqtaw, iktar aħjar tistgħu taqtaw manka fuq xulxin daw. Imma tkunu barra fil-kampanja kull ma għandkom bżonn tiġbru weraq niexef li jaqa' minn ġo s-siġar għal din l-attività u tkunu tistgħu tpoġġuhom faċilment fuq il-kartuna. Imma biex twaħluhom jiena rrid nuża xi ħaġa li żżomm. Il-kollha taqgħu u tiżloq, intom tistgħu tużaw jew biċċiet tal-plastisin jew blutek kif qed taraw, jew inkella tistgħu tużaw il-velcro li immarkajtu jiena kif qed taraw fuq naħa minnhom immarkajtu bl-aħmar biex dejjem nużaw dik in-naħa l-istess, in-naħa li jibsa li sa nwaħħlu mal-weraq fil-fatt. Din in-naħa ħanaqlaħħa kif qed taraw
markaj dejjem l-istess naħa biex imbagħad ma nsibux diffikultà biex nerġgħu nużawhom. Din in-naħa li twaħħal ħanwaħħalha propju fuq il-werqa kif qegħdin taraw hawn. Fuq din in-naħa. Naħa l-oħra għandha l-istess, għandha biċċa li twaħħal ħafna, ħanaqlaħħa. Din in-naħa li twaħħal sa nwaħħalha jiena l-ewwel parti tal-qanfut kif qegħdin taraw hawnhekk. Bħala l-estate ħafna weraq kif qegħdin taraw kollha lesti bil-velcro li ħanaqbadhom u ħanagħtihom forma biex noħloq disinn. U sa neqpa' npoġġi l-weraq hawnhekk kif qegħdin taraw. Faċilment tistgħu toħorġu din l-attività magħkom anke ħatmorru xi ħaġa fil-kampanja fix-xitwa u kull ma tridu li tiġbru ftit weraq milli jkun hemm mal-art. U ħaneqpa' npoġġi l-weraq hekk kif qegħdin taraw, ħanieħu oħra kulur ieħor ħalli nibda ntiegħi aktar kulur. Issa ħanpoġġi waħda kannella skura, nista' npoġġiha hawnhekk ħalli noħloq il-kuntrast. Ma ħaneqpa' sejra hekk sakemm nimla u nagħti dera ta' qanfut b'daru sabiħ kif qegħdin taraw. Ħaneqpa' nimla bil-weraq kif qegħdin taraw koloriti, kuluri differenti, weraq kuluri koloriti u bis-saħħa hekk nagħtu anke iktar kulur. Tista' tkabbar kemm trid u tkompli timla il-karta sakemm inti toħloq dar il-qanfut. Nista' npoġġi iktar weraq anke law fuq biex nġibu iktar tont. U kif qed taraw kull ma għandkom bżonn biċċiet tal-velcro maqtujn toħduhom magħkom ġo pocket żgħir u meta taslu fil-post favorit tagħkom fix-xitwa faċilment tistgħu tilagħbu intom u maħbib tagħkom. Kull ma għandkom bżonn tieħdu biss il-kartuna u l-velcro. Din hija l-ewwel preparazzjoni ta' attività li kif qed taraw tista' tagħmilha f'qasir ħin, tistgħu wkoll bl-għajnuna ta' xi adult toħolqu droppijiet li huma xitwin, kif qed taraw hawnhekk bdejt nipprova nsib biċċiet li kien baqali minn affarijiet oħrajn, ħloqt biex nagħmel għandi dan il-pupazz nagħmillu coat. Faċilment tistgħu taqbdu taqtaw bil-forma u hawnhekk ukoll bl-għajnuna ta' adult tistgħu wkoll tħetulu coat. Kif qed taraw ħanurikom ukoll wieħed lest kulur ieħor. Tistgħu toħolqu kemm tridu disinji ħelwin bil-pupazzi li għandkom id-dar ukoll. Tistgħu taħduhom magħkom anke xi ħaġa sabiħa. L-estate ukoll għalikom għandi wkoll hawnhekk ftit ħwejjeġ li ifakruni jekk hux ħwejjeġ li nilbsu fix-xitwa tistgħu tagħmluha bil-gwardarroba tagħkom ukoll di. Ħanurikom għaliex. Hawnhekk għandna ftit ħwejjeġ xitwin għaliex għax tas-suf.
pa' drab, hemm drab li nilbsu fix-xitwa u drab li jintuża s-sajf. Ħanurikom ftit ħwejjeġ xitwin għaliex huma tas-suf. Huma dawn ħwejjeġ li huma li nilab bihom jew tilabu intom bihom ukoll u bis-saħatek tindunaw l-istaġuni fejn joħduna. Hawnhekk qed naraw kollha drappijiet u ħwejjeġ tax-xitwa. Hekk kif jaqleb l-istaġun nibdew nużaw ħwejjeġ iktar ħfief, drappijiet tas-sajf ngħidulhom. Kien baqa' li ħafna biċċiet ta' drab u xtaqt noħloq gwardarrobba għall pupi tiegħi wkoll jiena. Inħobb nuża dawn il-modelli biex anka intom tfal li forsi sibu diffikultà x'sa tilbsu ħabba fli jkun qaleb it-tempo tibda sħana kif qegħdin diġà fl-istaġun tas-sajf, hawnhekk għandna ħafna idejat kif tistgħu intom toħolqu u tilabu u titalmu dak li suppost namlu aħna meta nikbru. Naqilbu l-gwardarrobba ngħidula u hekk u din hija tax-xitwa wkoll. Mela din nistgħu inwarbuha wkoll għalissa. Din hija logħba ħelwa li tistgħu tilabu intom fid-dar tagħkom ukoll. Ħaġa oħra wkoll hawnhekk għandi logħba ħelwa ħafna li biex ngħinu l-itfal intom li forsi għandkom dawk is-7-8 snin li l-ħudkom iż-żgħar hawn ħafna logħob li jgħinkom tilabu kif tilbes kemm għax-xitwa u kemm għas-sajf. Għana għaw ħafna logħob differenti kemm ġibtilkom idea ta' din il-logħba wkoll. Issa hawnhekk fuq quddiem poġġejtilkom din il-tabella. Fuqha għandha stampa. Ħanilab logħba magħkom jien ukoll. Kif qed taraw hawnhekk għandi stampa jista' jkun anke ritratt ta' xi darba li forsi intom ħriġtu mal-familjari tagħkom u kellkom ritratt b'xi memorja sabiħa ta' xi ħaġa fil-kampanja. Ħarsu lejn ir-ritratt sew jew din l-istampa u sa nsaqsi l-mistoqsija. Tistgħu tilabu din il-logħba bejnietkom l-aħwa jew mal-ħbieb tagħkom ukoll. U ħanaqra hekk. Biex taħseb li jistgħu jilagħbu l-aktar meta intom toħorġu fil-kampanja? Xi kwalità ta' logħob tieħdu magħkom? Forsi xi ballun, forsi xi ktieb sabiħ, jew inkella toħolqu xi attività bħalma preparajt għalikom jien. Tistgħu tieħdu l-pupi u tlibsuhom ukoll. Jew tieħdu xi logħba bħal din li żgur tkunu tistgħu taqsmuha mal-ħbieb tagħkom ukoll. Fejn taħseb li qegħdin mela permezz ta' dak ir-ritratt li intom jew stampa li ħajkolkom fuq din il-kartonċina, intom tkunu tistgħu tilabu din il-forma ta' logħba mal-ħbieb tagħkom ukoll. U x'taħseb li qed jgħidu? Tajt x'tista' tilab għandek bżonn il-pala, għandek bżonn tiġbor il-weraq, x'għandek bżonn għodda, x'ngħidula dik ħamrija weraq niexef u tgħid il-pjanta x'jisimha. Kemm attivitajiet nistgħu noħolqu aħna meta noħorġu xi ħaġa fil-kampanja. U x'taħseb li ġara wara li ttieħed dan ir-ritratt? Mela kif qedtilkom għandkom memorja sabiħa ta' din il-ħarġa li tistgħu toħolqu logħba bħal din biex tgħinu lil xulxin kif intom iġġeddu memorja ta' xi ħarġa speċjali. Tistgħu wkoll kif qed taraw hawnhekk għandi dawn il-vleġeġ ħanaqleb hekk ħalli taraw aħjar, tistgħu wkoll tilabu din il-logħba. Hawnhekk għandi dawn il-vleġeġ ħelwin żgħar, tistgħu tagħmluhom toħolquhom jew tistgħu tagħmluhom intom bil-kartonċin iswed u tiktbu bil-ċok fuqhom u tikteb hekk. Jekk intom is-soltu tmorru xi post favorit tagħkom fil-kampanja, tistgħu wkoll toħolqu din il-logħba biex il-ħbieb tagħkom isibukom. Tistgħu tiktbu numri, aħna qegħdin hawn. Jew inkella tagħmlu numri u tagħmlu l-vleġeġ li meta jaslu fin-numru 10 il-ħbieb tagħkom ikunu waslu fil-post favorit tagħkom fil-ħarġa li s-soltu tagħmlu fil-kampanja. Nispera li tajtkom ftit idejat x'tistgħu tagħmlu f'xi ħarġa sabiħa fil-ħarifa. Grazzi tal-li kontu miegħi u nispera li tajtkom pjaċir u idejat. Saħħa.